Il-Ministeru għall-Agrikoltura u l-Aġenzija għall-Agrikoltura u l-Pagamenti Rurali l-ARPA ħarġu skema biex bdiewa żgħażagħ jiksbu l-esperjenza meħtieġa permezz ta' tagħlim prattiku minn bdiewa tal-esperjenza. Dan ser isir b'żewġ sejħiet ta' 428,000 euro biex il-bdiewa żgħażagħ ta' anqas minn 41 sena jingħataw pagament fix-xahar biex iwettqu l-programm. Il-bdiewa ta' esperjenza ser jingħataw kumpens ukoll. Fil-ġimgħat li għaddew l-Aġenzija ħarġet sejħa għal bdiewa stabiliti li jixtiequ jipparteċipaw. Bl-istess mod bdiewa żgħażagħ interessati setgħu japplikaw biex juru l-interess tagħhom fl-iskema. L-applikazzjoni ta' din l-iskema trid tiġi sottomessa b'mod konġunt bejn il-bidwi żagħżugħ u dak ospitanti sal-31 ta' Mejju 2021. Kif spjega d-direttur tas-sezzjoni għall-Agrikoltura fl-MCAST. Il-wirt intangibbli l-arfin li għandhom il-bdiewa li ilu jintiret minn ġenerazzjoni għall-oħra, issa ħajkun jista' jiġi akkreditat u jkun jista' jiġi rikonoxxut. Għalhekk hija skema li naħseb li hija importanti ħafna fuq livell nazzjonali u għas-settur agrikolu ġenerali. Wieħed mill-bdiewa ta' esperjenza iddeskriva din l-iskema bħala waħda favorevoli u pożittiva. Nappellak nħeġġeġ ħafna bil-qalb li bdiewa żgħażagħ li jixtiequ li jidħlu f'dan il-mestier ma jaqtgħux qalbhom mill-isfidi kbar li joffri dan il-mestier tagħna, però jidħlu għalija jiġifieri jekk b'din il-miżura b'din l-iskema li ħabbar il-Gvern hija favorevoli ħafna. Il-Ministru Anton Refalo qal li dan kollu ser jgħin biex ġenerazzjonijiet futuri fil-qasam ikollhom l-arfin kif jikkumbattu ċertu sfidi. Il-ġenerazzjoni futura tal-bdiewa tagħna żgħażagħ ikunu jistgħu jaffrontaw l-isfidi tal-futur. Din hija l-iskop tal-iskema tal-lum fejn il-bdiewa żgħar jitalmu mal-bdiewa kbar li għandhom l-esperjenza taħt iċ-ċentru tal-MCAST biex flimkien aħna nkunu nistgħu nagħmlu bdiewa illi jkunu kapaċi jaffrontaw ruhom għal sfidi tal-ġejjini. Kull informazzjoni tista' tinkiseb mis-sit www.arpa.gov.mt. L-iskema qed issir ukoll grazzi għal kollaborazzjoni mal-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u t-Teknoloġija l-MCAST.